Il-qorti tal-appell ikkonfermat tliet sentenzi fejn l-eks Prim Ministru u Kap Nazzjonalista Eddie Fenekadami u l-eks Kummissarju tal-Pulizija George Grech instabu ħatja bit-trattament mhux xieraq fil-konfront ta' tliet eks uffiċjali tal-Pulizija. Nhar it-tnejn li għadda l-qorti ċaħdet l-appelli li saru mill-Gvern bl-ispejjeż kollha kontra Eddie Fenekadami. It-tliet uffiċjali tal-Pulizija tkeċċew mill-korp f'Mejju tad-9 snin ilu. Fil-qorti huma qalu li kienu kkundannati mingħajr ma kienu akkużati u li t-tkeċċija tagħhom saret b'mod abbużiv. It-tliet uffiċjali qatt ma nataw spjegazzjoni għar-raġuni wara t-tkeċċija tagħhom mill-korp. Eddie Fenekadami kien qabel mar-rakkomandazzjoni tal-Kummissjoni Servizzi Pubbliċi biex it-tliet uffiċjali jitneħħew mis-servizz. Skont il-qorti tal-appell li mexxija mill-Prim Imħallef Vincent De Gaetano u l-imħalfin Joseph Filletti u Jeffrey Valencia, it-tliet irġiel jekk iridu jistgħu jerġgħu jservu fil-korp tal-Pulizija.